Merħba tfal. L-istorja se naqralkom illum hija Aq ta' xiex ta' Xeriza Mead, illustrazzjonijiet Noemi Joné Landry. Mela ħanibdew. Nina tħobb tilgħab aq ta' xiex man Nannu Feliċ. Tajt x'inhu l-oġġett misterjuż illum. In-Nannu Feliċ jgħidilha dan tilgħab bih u jagħmel ħoss sabiħ iswed u abjad bħaż-żebra iżda dritt ma jiċċaqlaqx u bħalu fis-salott hemm wieħed kbir. Nina titlaq tfittex tajt liema hu il-ġugarell. Nina toħroġ il-pupa u tlibbisha libsa. Iżda il-pupa ma tagħmilx ħoss. Nina issib qors taħt is-sodda. Iżda l-qors huwa kannella. Nina toħroġ il-ballun u ttieħ daqtej ta' siq bum bum. Iżda il-ballun jiċċaqlaq, jinbaram u jdur. Nina toħroġ il-karozza mill-kaxxa tal-ġugarelli. Iżda fis-salott m'hemmx karozza kbira u xekk. Allura dil ħaġa muħġaġa x'inhi tfal? Forsi il-bloks jew id-dinosawru? Le u le. Mela liema ġugarell jista' jkun? Aħsbu ftit intkom tfal. Nina issib il-pjanu u ddoqq 4 noti sbieħ. Ding dong dang dang, sibtu danu. U dlonk Nina tajjat, sibtu danu. U tmur tiġri biex turih in-Nannu Feliċ. Nina tiġri fih dan in-Nannu, imma n-Nannu ejja jistenna lil Nina u laħqet marret għajnu bih. Tfal, nispera li jogħġbitkom din l-istorja. Issa nixtieq nilgħab logħba żgħira magħkom. Ħanraw taqtawx intkom din x'inhi. Tistgħu issaqsu daqsxejn għall-għajnuna mill-ġenituri tagħkom jew min-nannit. Tonda bħad-dinja, dinja mhijiex. Ħamra nar mhijiex. Ħadra ħaxix, ħaxix mhijiex. Tarmi l-ilma, għajn mhijiex. Aħsbu ftit tfal. Taħseb li qtajtuha? Tajjeb wisq, ħanejnkom jien. Dina hija dullija. Tonda bħad-dinja, dinja mhijiex. Ħamra nar mhijiex. Ħadra ħaxix, ħaxix mhijiex. Tarmi l-ilma, għajn mhijiex. Mela tfal,
Ejja flimkien, ħalli nagħmlu naqra tax-xogħol tal-idejn. Hawnhekk għandi żewġ platti tal-karti tfal. Ara din hija id-dullija li tistgħu tużawha fis-sajf biex tiffriskaw ruħkom. Kull ma għandkom bżonn huwa platt tal-karti, tont bħal dan, aqtaw ċirku aħmar biex jiġi iżgħar mill-platt. Pinġu fuqu daqsxejn ta' tikek suwed bħala żerrija tad-dullija. Aqtaw karti jekk jista' jkun żewġ kuluri differenti ta' aħdar, wieħed ċar u wieħed skur. U hekk tfal għamlu l-kollha qabel kollox u jibdew waħlu il-karti bil-mod matul il-platt. Kif tlestu ċ-ċirku kollu? Waħlu ċ-ċirku fin-nofs, sewwa bil-kollha, stennew ftit għax il-kollha ddum ma tinxef. Jiena ħallejtu naħseb xi 3 sigħat sakemm nixef kollox. Xu mbagħad tilwu l-platt fit-tnejn u twaħlu biċċa injama minn fejn tistgħu iżommuha. Tfal, nispera li ħadtu gost b'din l-istorja sakemm nerġgħu niltaqgħu. Grazzi tal-li segwejtuna.